Bħalma jsir f'kull belt ewlenija oħra madwar id-dinja, lejliet l-ewwel tas-sena se jkunu qegħdin isiru ċelebrazzjonijiet kbar fil-Belt Valletta. Tul il-jum ta' tlieta kienu waslu fl-aħħar stadji tagħhom il-preparamenti għall-ispettaklu kbir li se jsir fi Pjazza San George. Waqt żjara li l-Ministru Owen Bonnici u Edward Zammit Lewis għamlu fuq il-post, tkellimna maċ-Chairman ta' Valletta 2018 Jason Micallef. Attività bħal ta' għada hija importanti ħafna li aħna nemmnu li rridu nkomplu nilħu standards ta' kapitali Ewropej oħrajn u naturalment dak li għamilna s-sena l-oħra u l-esperjenza tas sena l-oħra se nkomplu narawh għada definitivament anke bżieda ta' ħafna spettaklu. Fil-fatt l-attivitajiet ta' divertiment se jkunu mifruxa fi 3 pjazzezz. Pjazza de Valletta se tkun armata b'żona tfal. Fi Pjazza Teatru Reali se jittella spettaklu komiku permezz tal-partiċipazzjoni ta' Danu San, filwaqt li Pjazza San George se tilqa' il-Versatile Brass Band, l-Red Electric u DJs Clint Bajada u Pier Cordina. Dan l-ispettaklu se jibda fit-8 ta' filgħaxija u jibqa' għaddej sa' 2 ta' filgħodu. Il-qofol tas-serata jintlaħaq mal-countdown f'nofs il-lejl permezz ta' wirja ta' dawl fuq il-Palazz tal-President kif ukoll lob tan-nar. Attività bħal din tgħin ukoll fir-riġenerazzjoni tal-Belt Valletta. Għalhekk aħna nħarsu l-qudiem fuq ir-riġenerazzjoni tal-kapitali Valletta, riġenerazzjoni ekonomika, soċjali u kulturali. Ekonomika għaliex attivitajiet bħal ta' għada se jġibu influss qawwi eluf kbar ta' nies u allura l-eluf kbar ta' nies naturalment se jkun qed jimlew l-istabbilimenti. Għal din l-okkażjoni l-lif tal-barrakka se jibqa' miftuħ sa' sigħat bikrin ta' filgħodu, filwaqt li se jkun hemm servizz speċjali ta' trasport pubbliku li se jibqa' jopera sa wara li jintemm l-ispettaklu.